Permezz tat-titlu li kisbet il-Belt Valletta bħala l-Kapitali Ewropea tal-Kultura, fil-Belt rajna rinaxximent. Dan kollu huwa frott taż-żerrija li żrajna fl-2009. Sostna dan l-ex-Prim Ministru Lorenz Gonzi f'intervista mal-programm NetLive fejn tkellem dwar il-V18 u l-fatt li dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li se jiftħu s-sibt huma frott snin twal ta' ħidma. Sar ix-xogħol, ir-restawr fil-Belt Valletta, x-xogħol fuq is-swar, ix-xogħol fuq Pjazza San George, ix-xogħol fuq il-faċċata ta' Kastilja, beda l-proċess għal bib il-Belt, beda l-proċess għal Parlament il-ġdid, insomma, restawr, jiena ngħid rinaxximent tal-Belt Valletta. Li wassal biex fl-2012 ittieħdet id-deċiżjoni mbagħad uffiċjali li l-Belt Valletta kienet ġiet aċċettata bħala l-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura fis-sena 2018. U llum b'sodisfazzjon kbir irrid ngħid li din il-żerrija li żrajna rat siġra kbira tikber u qed naraw il-frott u jalla dal-frott jitgawda min-nies kollha mill-poplu kollu tagħna. Saqsejna lill-ex-Prim Ministru Lorenz Gonzi xi jfisser għalih dan il-mument fejn bħala pajjiż se jkollna t-titlu ta' Kapitali Kulturali Ewropea. Ħallejna xi ħaġa warajna li hija prezzjuża ħafna iżjed milli meta writniha, irranġajniha ħafna iżjed. Illum iċ-ċelebrazzjoni tal-Valletta 18, il-ċelebrazzjoni li se jkun hemm issa fil-ftuħ ta' nhar is-Sibt, huwa mument ta' sodisfazzjon għal kull min iħobb il-dal-pajjiż, għal kull min ġenwinament jaħdem biex il-dal-pajjiż jaraħ jimxi l quddiem. Matul il-programm, Lorenz Gonzi sellem ukoll lil dawk kollha li tul is-snin ħadmu sabiex illum qed ingawdu dan it-titlu prestiġjuż għall-kapitali tagħna. Robert Cremona, Net News.